Kull tielet ħadd ta' Ġunju jiġi ċelebrat Jum il-Missier. Din il-ġurnata bdiet tiġi immarkata fl-1908 wara li fl-Istati Uniti kienu mietu 361 ħaddiem fosthom 250 missier. Barra dan din id-disgrazzja kienet ħalliet persuna mingħajr missier. F'dan il-jum jitfakru s-sagrifiċċji li jagħmlu l-missirijiet fil-ħajja ta' kuljum għal uliedhom. F'dan il-jum toħroġ iktar l-importanza tal-irwol tal-missier fil-ħajja tal-ulied u tal-familja. Il-missier bħala mudell għal uliedu għandu l-irwol li jiraw hemm fihom modi kostruttivi kif iħarsu lejn il-ħajja ta' kuljum, jagħti pariri sewja biex jiżviluppaw il-ħiliet meħtieġa biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Moni b'aktar esperjenza, il-missier wassal sens ta' sigurtà li jinkoraġġixxi dak kollu li l-ulied joħolmu li jagħmlu f'ħajjithom, jgħin li t-tfal tiegħu jagħmlu l-aħjar għażliet. Fl-okkażjoni ta' Jum il-Missier, One News iltaqa' ma' 3 personalitajiet ta' One Radio li huma wkoll missirijiet, Joe Tanti u John Bandi ta' The Bandi Tanti Connection, is-sibt wara nofsinhar, u Joseph Caruana, preżentatur ta' Bonġu Solid Gold, il-ħadd filgħodu. Lil Joe Tanti u lil John Bandi tlabnihom jirrakkuntawna kif jiftakru lil missierhom. Joe Tanti kellimna dwar missieru Joe għax kien jismu l-istess u spjeganna li missieru li kien spiżjar u surmas ta' skola kien ta' disċiplina kbira. Joe lil missieru kien jadurah imma ma ħareġ jixbħu xejn. Missieru ma kellux ħin għal mistoqsijiet vojta. Ma kellux ħin, ma kienx wieġbek. Allora kien pereżempju ngħidlu, pa, isma' kif qegħdin il-parkjati hawn. Ħansuq, m'hawnx karozzi, m'hawnx nies. Kelli dawk il-10 snin hekk. Ma kienu jġibli xejn. Kwi. Pa, ħansuq. Pa! Marru, daqsek, ma kellux, ma kienx se jispjegalek, isma' ibni, le għadek żgħir. Barra, xejn, silenzju biss. Tallent minn ħabru bat, ma wuġiex mistoqsijiet vojta laqasin. John Bandi li tilaf lil missieru Alfred 4 snin ilu jgħid li ma jemminx li missieru ħallena, għalenna li għadu jagħmel konverzazzjonijiet miegħu kuljum. Bandi jgħid li sar jaf li missieru sewwa meta kiber, minħabba li kien jaħdem fil-lukandi u allura ma kienx ikun magħhom. Irrakkuntanna li l-ewwel darba li kien magħhom għall-ikla tal-miliet rawh kważi żejjed. John għalenna li għandu tifkiriet sbieħ ta' missieru. Il-ħin li kien ikollu għalina meta konna żgħar huma tifkiriet illi ma nista' ninsihom qatt għax dejjem tagħna il-ħin ta' kwalità, dejjem ħaħsibna, dejjem ħadem għalina. L-iktar ħaġa tajba li kien jagħmel u li ħallini anka jien nagħmel llum kellu mezz ta' komunikazzjoni ma' welidu inkredibbli. Ma kienx ikellimna ta' tfal, kien ikellimna ta' ħbieb. U dejjem tagħna l-aħjar pariri. Dak iż-żmien meta konna żgħar kont ngħid da dejjem jippretka missieri, meta tikber dawk il-preski tibda tippretkom inti. Joseph Caruana bħala missier ta' 3 ulied, Kieran, Casey u Kendra, għalinna xi jfisser għalih l-irwol ta' missier. Bħala missier, mhux se ngħid żgur li missier perfett, imma nipprova nagħmel l-almu kollu tiegħi ma' wliedi illi mhux biss nigwidhom, imma fl-istess ħin tħallihom fl-indipendenza tagħhom. Imma bla dubju nkun qed noqgħos jekk ma nindikalhomx li jekk ma ħajabdu rotta ħażina ma tiġbdilhomx attenzjoni. Fl-aħħar nett id-disk jockey ta' One Radio tal-ħadd filgħodu għalinna x'valuri wiret minant missieru Joseph. Jiena minant missieri bla dubju li għadu ħaj u jgawdi l-omor, ħadd ħafna valuri, ma naħseb l-iktar valur importanti li kien li ħadd u assorbejt u naħseb ġi parti mill-psiki tiegħi, illi l-xogħol huwa importanti. Mhux biss għax itik il-valur monetarju, imma aktar għax itik id-dinjità u li tirsisti u taħdem huwa xi ħaġa importanti fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minnha.